Christus șoștam repir, Alleluia. Prepatis popla facir, Alleluia. Ulim samar mitashrit, Alleluia. Bishifawar bilbarkit, Alleluia. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nagħtu l-qodba tajba lil ħutna kollha, il-komunità parrokjali tagħna ta' Taġbiex għal din l-Ewkaristija f'jum il-Mulej, il-Ħadd jum il-Mulej. Dan huwa t-tieni Ħadd tal-Għid u llum il-Knisja wkoll tagħmel il-festa tal-Ħnina Difina. Noffu din il-Qudiesa wkoll għar-Ruħ Albert Mifsud. Ngħidu flimkien nisqa' l-Alla li jista' kollox u li l-komputi li jiena qdiem ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt bnijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob illi Mazza Marija dejjem verxni il-anġli u l-qaddisiin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulejja tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, Inverkuk, nadurawk, nagħtuk ġieħ. Inroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan Sultan tas-sema. tas-sema. Alla Alla Missier li jista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaluf talla min il-Missier. Int li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi n-nubit tad-dinja il-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fil-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu u l-ġilorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla taħnina bla tarf matul dawn il-festi tal-Għid, inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu qaddis tiegħek. Qawwih ukoll fil-grazzja li tajtu biex kulħadd jifhem bid-demm kollu bliema ħassib tnaddaf, bliema spiritu tnissel mill-ġdid u bliema demm infeda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien id-dixxipli kienu jżommu sħaħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-għaqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Daw kollha li kienu jemmnu kienu ħaġa waħda u kienu jaqsmu kollox bejniethom. Ibjaw ġidhom u kull ma kellhom u jaqsmu dħul bejn kulħadd, skont l-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissieħbu fl-ikel bi qlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lil Alla u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għal ieħor il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, faħri lill-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb,
għax għaddejjem it-tieba tiegħu. Ħajgħidu ulied Iżrael għaldejjem it-tieba tiegħu. Għatajt dar Aron għaldejjem it-tieba tiegħu. Ħajgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għaldejjem it-tieba tiegħu flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għaldejjem it-tieba tiegħu. Saħħithom kollha imbuttawni biex naqam, imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin. Il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għaldejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka. Is-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għaldejjem it-tieba tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun inbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu reġgħu wellidna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt hu merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsien tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-debb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova l-fidi tagħkom. Li tiswa aktar mid-debb biex ikun jistħoqilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh. Fih għad li issa m'intomx taraw, intom temmu. Fih intom tifirħu ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għala tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għid għax feda l-ħaruf in-naċċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb minn Alla l-Missija. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isal tar-rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabbrilna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar, ix-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Magħruf Galilija qabilkom, hemmhekk se taraw. Nemmnu lillum Kristu x-xoxta tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tomas, emmin ta' xrajtni, jgħid il-mulej. Għenin dawk li marawx u emnu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Kif qalek urihom idejh u ġenbu.
Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom is-sliem għalikom. Kif il-Missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. U kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom: Għudu l-Ispiritu Santu, dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu Tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżda hu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu, jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nafshom u qalilhom: Is-sliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib 7 klawn u wara idejja u ressaq idek u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: Emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emmnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temmnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmid tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Kull tieni ħadd tal-għid il-Knisja dejjem tagħtina dan il-Vanġelu ta' San Ġwann, il-laqgħa ta' Ġesu mad-dixxipli tiegħu u l-laqgħa ta' Ġesu ma' Tumas. U f'dan il-Vanġelu naraw lilna. Għaliex aħna għal daw id-dixxipli aħna magħluqin fiċ-ċenaklu tagħna. Mimlijin biża' u rimors. U dan għaliex fil-mument tal-prova ma kinux fidili lejn Ġesu. Fil-mument tad-tbatija u tal-passjoni ma derħat. Daħlu fi kriżi għax raħ maqtul u ma fehmux is-salib. Pietru fil-Ġetsemani meta raħ marbut għala s-sejf imma mbagħad quddiem mara ċaħdu ma nafux għalilha. Għaliex ħud jidjufija ta' dawn l-apostli qed hemmhekk imniżla fil-Vanġelu ma ħbewwiex. U issa qegħdin f'din is-sitwazzjoni mimlijin biża' bħal ħafna beżgħat li aħna jkollna fil-ħajja. Għaliex ħafna drabi minkejja tan dak li ngħidu u nagħmlu nuru x'aħna ninsew li aħna kreaturi, bnedmin dgħajfa, bnedmin limitati. U f'din is-sitwazzjoni jidħol Ġesu u jgħidlek il-paċi miegħek. L-ewwel kliem li qal Ġesu wara l-qawmien, il-paċi magħkom. Din hija t-tislima Kristjana. Hija l-isbaħ tislima ta' dak illi rxoxta. Din hija l-isbaħ tislima ta' dak illi rxoxta, il-paċi magħkom. Għaliex minkejja it-tradiment u ċ-ċaħda Ġesu jagħti aħbar ta' paċi biex jirrikonċilja magħhom. Il-paċi li jagħtik Ġesu li hija l-aqwa ġid li jista' jtik, għaliex jagħtik il-paċi tal-qalb u l-ferħ ġewwieni. Għalhekk id-dixxipli kienu ferħanin u emmnu li Ġesu ħaf lilhom tassew. U din il-maħfra ta' Ġesu lill-apostli qiegħed jagħtiha lilna lkoll. Dan huwa l-ferħ tal-għid. Aħna maħsula mill-imħabba ta' Ġesu.
inti maħfur minn Ġesu. Tumas ma kienx hemm meta Ġesu derilhom. U allura Tumas baqa' fl-istess sitwazzjoni bħad-dixxipli qabel ma ltaqgħu miegħu. U anke intu jien jekk ma nemmnux li Ġesu qam mill-mewt, inkunu bħad-dixxipli qabel ma ltqajna ma' Ġesu qabel ma der lil Tumas. Għaliex Tumas huwa l-bniedem ta' żmienna. Tumas huwa priġunier ta' moħħu. L-akbar għadu li għandna huwa il-moħħ tagħna. Dak li jgħidilna biex nagħmluh. U Ġesu jidher qudiemna. Ġesu jidher quddiemek bis-sinjali tal-passjoni li għadda minnhom distintivi u għal dejjem. Passjoni tiegħu ma kienitx illużjoni, ma kienitx fantasma, ma kienet verità. U meta Tumas jiltaqa' ma' Ġesu, u Ġesu jgħidlu ara il-marki tal-feriti li jien għaddejt minnhom, minn Tumas toħroġ l-aqwa sqarrija li qatt tinstemet. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Tumas għadda mill-biża' għall-fidi. Tumas ipprofessa d-divinità ta' Ġesu. Sqarrija ta' fidi perfetta. U l-ġrajja tal-qawmien hija ġrajja ta' fidi. Jekk kieku Ġesu ma qamx mill-mewt, id-dinja kienet tkun ċimiterju bla tama. U għalhekk ħud illum aħna f'dan il-ħadd, dan il-jum sabiħ li l-Mulej qiegħed jerġa' jagħtina, aħna msejħin biex ngħixu r-rebħa fuq il-mewt u d-dnub. Kelma tal-Alla llum timlina b'kuraġġ u tgħidilna iftaħ qalbek għal Ġesu, iftaħ qalbek għalih u jkollok il-paċi u l-ferħ tal-għid. U ninfaħħar Ġesu Kristu. Nagħmlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu il-Ben waħdini tagħna. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda bħall-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina bnedmin u għall-fidwa tagħna. Bħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Ħalina għada taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn il-wied skont il-kotba Mgħassa. Tela s-sema u jgħid fuq il-jemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. U s-saltina tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Jum u weġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hawn il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar magħmudija waħda għall-maħfra tal-mwiet u nistenna l-qawma min-nwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Mixburin flimkien bħall-ewwel insara ta' Ġerusalemm biex nisimgħu t-tagħlim tal-Apostli u nissieħbu fl-Ewkaristija nitolbu lil Alla jqawwi fina l-fidi u jsaħħaħ ix-xirka tal-imħabba bir-rabta taslim. Ieqaf Mulej mal-Knisja tiegħek biex dejjem aktar tidher quddiem id-dinja bħala xirka waħda ta' mħabba fir-rabta taslim. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Wettaq fil-fidi l-bnedmin kollha ta' rida tajba biex jelbu kull fixkil li jiġihom mid-dinja tal-lum li ma temmen b'xejn. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Dawwa l-Mulej li l-qaddejja tiegħek ħudna l-mejtin bid-dija tiegħek ħajsaltnu miegħek għal dejjem fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu Mulej. Sawwa fi qlubna l-imħabba tiegħek bl-Ispiritu Santu
biex nitwettqu fil-fidi u t-tama li niksbu l-għena ta' dejjem nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla li tista' kollox, intettilna l-ħenjin huma dawk li ma rawx u għemnu. Wettaqna fil-fidi tagħna ħalli niksbu l-wirt li hemm imħejja għalina fis-saltna ta' dejjem, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Likbarina fi qlubna u bit-tama ta' joħram faħru sinċepi. Alleluja, alleluja, alleluja. U mali l-ħna ferħana tal-anġli natuk ħaj unroddu lek il-ġir. Alleluja, alleluja, alleluja. Itolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja tal-Ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Ilqa' nitolbuk Mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u tal-ulied li twelddulek minn ġdid biex dawk kollha li ġġeddu bl-isqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżuħħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda ferħabbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. Bih wulied id-daw jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu qomna lkoll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena. U l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek ġej fis-sem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwiet Mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax b'ibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mitluħ ix-xemsa nżula ssillek offerta safja. Għalhekk Mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokondana nitolbuk qaddishom l-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaliex hu fil-lejl li fih ingħata għalina għall-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi radlek il-ħajr birek tal-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U l-mulej huwa minn bejn l-imwiet Għax hu l-mulej kull il-robat min kull il-sini sar Ġesu u il-mulej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija b'nefrina u tal-qawmien l-glorjus tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw id-dini miġija tiegħu b'ratti li ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u ħaddies. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek. Mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Marti Glorjużi tiegħek, ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li jgħinu, il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Takal fil-qaddej tiegħek qalbek mifsud. Fejn nittamaw li huma wkoll qed jaslu biex il-kol flimkien jitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla bis-Sill li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ċieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li l-mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li bis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrilna d-nubietna bħalma nagħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tixrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midinuk u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek li jassaltna l-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu li qamm il-mewt tkun magħkom ilkoll. Għatu din il-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iż-żejt kelma waħda u ruħi tkun
Ġesu ħallina niġu dejk fi skit biex aħna niklu mill-ħobs tas-smawit. Bik biss il-ħajja, bik it-tab u l-ġid, inti tagħluna l-eżes għall-pussiet. Issa flimkien ngħidu t-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq bis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għal-dejjem. Kien ngħaddu mat-talba tal-Papa Franġisku li huwa għamel f'dawn il-mumenti li qegħdin ngħixu fihom. Missier Etern li tista' kollox il-kentana f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlina x'inti sserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares b'kompassjoni fuq dawk milquta, għati mistrieħ etern lill-mejtin u farrax lill-imnikta. Fejjaq il-morda serraħ fil-qalb il-moribondi, kun ta' saħħa l-ħaddiema tal-kura tas-saħħa u għerf għall-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawk kollha fil-bżonn b'imħabba sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu gloria lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-Għid tibqa' dejjem tagħmlilna l-ġid fir-ruħ bi Kristu Sidna. Amen.